Il-Gvern Malti tkellem għall-ewwel darba fuq iż-żewġ ajruplani militari li waslu Malta nhar it-tnejn. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja, il-Prim Ministru kkonferma li Malta ċaħdet li dawn imorru lura l-Libja. Ikkonferma wkoll li Malta ċaħdet l-inżul ta' ajruplan Libjan matul il-jum tal-erba' għaliex fuqu kien hemm piloti maħsuba li jieħdu lura il-jet fighters lura l-Libja. Il-Prim Ministru qal li firma dikjarazzjoni biex Malta timplementa s-sanzjonijiet imposti b'mod unanimu mill-Assembleja tal-Ġnus Magħquda. Huwa kkonferma l-aħbar li żvela One News matul il-ġurnata tal-Ħadd illi l-Ambaxxatur Malti George Kassar ħalla l-Libja u ġie Malta. Qal li madankollu l-Ambaxxata Libjana tħallit miftuħa b'żewġ uffiċjali li għandhom struzzjonijiet ċari x'jiġri f'każ li s-sitwazzjoni tibqa' teskala. Minkejja li l-Gvern Malti għamel appell formali biex il-Maltina ħallu l-Libja, huwa qal li 23 Malti għandhom qed jirrifjutaw li jiġu lura f'pajjiżna. F'dawn l-aħħar jiem ġew 211 Malti mill-Libja filwaqt li b'kollox ġew 8000 persuna ta' nazzjonalità barranija bl-ajru u bil-baħar. Fil-jiem li ġejjin il-Prim Ministru wissal in-numru ta' persuni li jiġu evakwati lejn Malta jista' jiżdied bil-goff. Il-Prim Ministru ċaħat li saret talba biex pajjiżna jintuża bħala bażi militari fid-dawn tal-żviluppi fil-Mediterran, madankollu se jibqa' jintuża bħala bażi umanitarja.